F'dak iż-żmien Ġesu qal: qisu l-elemil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand Missierkom li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ċaħaduh. Iżda int, meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija, biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawk jħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ċaħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għala il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ċaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għaliex Ġesu enfasizza it-talb, is-sawm u l-karità mad-dixxipli tiegħu. Il-Lut kienu jikkunsidraw dawn it-tlieta bħala l-ħidmiet bażiċi tal-ħajja reliġjuża. Kienu ikkunsidrati bħala s-sinjali li jidhru fi bniedem tajjeb. It-tlet pilastri l-kbar li fuqhom il-ħajja tajba kienet ibbażata. Ġesu jipponta lejn il-qalba tal-affari kollha. Għaliex titlob is-sum u tagħti karità biex titfa' l-attenzjoni fuqek ħalli l-oħrajn jinnutaw dak li tkun qed tagħmel u jgħidu li int bniedem qaddis, jew biex tagħti glorja lil Alla. Il-mulej iwissil id-dixxipli tiegħu dwar il-vana glorja. Meta wieħed jagħmel xi ħaġa tajba biex jirċievi l-glorja hu nnifsu. Iwissi dwar it-tħassib żejjed li wieħed jista' jkollu biex jidher tajjeb quddiem l-oħrajn u biex jirċievi it-tifħir minn għandhom. Fil-waqt li tagħmel is-sawm, it-talb u l-karità tiegħek lejn il-proxmu, għamel ukoll minn kollox biex issom kollox moħħbi u tfaħħar int stess lill-Alla meta n-nies tfaħħar lilek biex tkun qed taraf lill-Alla bħala dak li waħdu u l-bidu u l-għajn ta' kull don tajjeb. Mulej, enni nersaq lejk fit-talb, fis-sigriet u fil-kamra ta' ġewwa fejn int tkun hemm tistennini. Għarrafni x'għandi nbiddel f'ħajti
biex blajnuna tiegħek ngħix il-ħajja tajba li int titlob minni. Marija, om l-aktar umli u moħbija, għamel li bħalek meta jfaħruni n-nies jien indawwar it-tifħir tiegħi kollu lejn Alla, bl-istess mod kif inti għamilt quddiem it-tifħir li rċevejt minant Elisabetta li stqarret li int kont l-imbirka fost in-nisa u ħinja għax emmint kull ma bat jgħidlek Alla permezz tal-Anġlu Gabriel. O Marija, għatini qalbek għax irrid inħobb lil Ġesu bħalma ħabbejtu int. Amen.